L-aktar uffiċjali mħallas fl-Ene Malta huwa Chairman Eżekuttiv b'kuntratt ta' 3 snin u ħlas ta' 95,000 euro fis-sena. Intitolat ukoll għal polza tal-assigurazzjoni, allowance għal mezzi tal-komunikazzjoni u performance bonus li flimkien ilaħqu l-valur ta' kważi 15,000 euro oħra. Għandu wkoll użu ta' karozza uffiċjali bix-xufier. It-tieni uffiċjal l-aktar imħallas huwa Chief Financial Officer li għandu salarju ta' 60,000 euro fis-sena. Għandu allowance għal komunikazzjoni ta' 900 euro, kważi 600 euro fix-xahar għal karozza u 2,700 euro għall-insurance. Għandu l-Annual Responsibility Allowance ta' 2,300 euro biex b'kollox Chief Financial Officer jaqla 73,000 euro fis-sena, medja ta' aktar minn 6,000 euro fix-xahar. Uffiċjal ieħor, iċ-Chief Information Officer qed jiswa lill-Ene Malta 45,000 euro bħala salarju. Kif ukoll allowance ta' 900 euro għal mezzi tal-komunikazzjoni, allowance ta' kważi 600 euro fix-xahar għal karozza u insurance ta' 2,300 euro fis-sena. It-tlet uffiċjali l-oħra, iċ-Chief Commercial Officer, iċ-Chief Corporate Services u Chief Projects Officer, bejniethom għandhom salarji ta' 115,000 euro fis-sena. Jibbenefikaw ukoll minn allowance għal karozza u insurance u allowance għal mezzi tal-komunikazzjoni. Dawn is-salarji u perkaċċi jfissru li b'kollox kull sena dawn is-sitt uffiċjali tal-Ene Malta jaqilgħu bejniethom qrib l-400,000 euro fis-sena.